Fil-Parlament deputat Laburista Joe Mizzi staqsa lill-Ministru tas-Saħħa Joe Kassar jgħid kemm kien hemm pazjenti li spiċċaw fil-kurituri tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei kawża li ma kienx hemm sodda tal-jum matul is-snin 2008, 2009 u 2010. Mitweġiba mogħtija mill-Ministru Joe Kassar jirriżulta li fis-sena 2008 u fis-sena 2009 fl-Isptar Mater Dei ma nżammitx informazzjoni ta' kemm kien hemm pazjenti jistennew għal sodda fil-kurituri u għalhekk l-informazzjoni ma setgħux tingħata. Skont il-Ministru Kassar, il-pazjenti bdew jiġu rreġistrati li qed jinżammu fil-kurituri minn frar tal-2010. Fl-2010 l-għatta pazjenti jistennew fil-kurituri tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei minħabba nuqqas ta' sodod kien jammonta għal 1716. Fl-2011 mbagħad dan in-numru żdied għal 7448. Dan ifisser li f'sena waħda biss il-pazjenti jistennew fil-kurituri tal-isptar żdiedu b'5732. Ifisser ukoll li fuq medda ta' sentejn kienu 9164 il-pazjenti li tħallew jistennew f'kuritur sakemm instabitilhom sodda. Biex jiġġustifika dawn iċ-ċifri fl-aħħar ġimgħat il-Ministru tas-Saħħa Joe Kassar kien iddikjara li l-maġġoranza tal-pazjenti damu jistennew biss bejn 10 minuti u nofs siegħa sakemm instabitilhom sodda. Numru ta' pazjenti li dik id-domanda parlamentari diġà spjegajniha di ħarset li kull pazjent illi kien qiegħed jistenna għal sodda. Ma għaliex għax id-domanda ma saqsitx jekk dak il-pazjent damx 10 minuti jew jekk damx 12 siegħa bħal is-sinjur. Ovvjament jekk il-maġġor parti tagħhom damu 10 minuti u nofsija, tagħmel differenza kbira.